fejn jitlu konferenzi tal-aħbarijiet minn Joseph Muscat li jsiru pompa kbira, in-nies f'Kastilja saru esperti, bħal fil-każ tal-famuża konferenza fejn il-Prim Ministru kien ħabbar roħs ta' 2 ċentesmi fil-fuel u anzi dakinhar ħafna fanfari qabel l-MPs l-istess kif għamel din il-ġimgħa il-Prim Ministru meta jiem biss qabel l-elezzjonijiet Ewropej ħabbar is-suppost proġett tal-500 unit għal housing. Iżda il-verità hi li dawn il-wedit diġà saru is-sena l-oħra u ta' qabel. Muscat ilu mis-sena li għaddiet jirrepeti li se jinvesti 50 miljun f'housing soċjali. Fil-fatt kien fil-meeting laburista tal-ewwel ta' Mejju sena ilu meta għamel din il-weda u sallum ma qassam l-ebda appartament jew unit ta' housing soċjali. Ar minn hekk, in-nies verament fil-bżonn għadhom jistennew. Waiting list ta' 2300 min sejra żball. Kemm tinsab il-waiting list illum il-ġurnata Mejju 2019? Għandna bħalissa 3100. Il-Gvern Soċjalista ilu sentejju qiegħed housing soċjali f'Ħattart, Birkirkara, Bormla, l-Imsida, Ħalkirkop, Ħalluqa u n-Naxxar. Kollha kastelli fl-arja, kollha wedit firħa. Aktar riċenti fi Frar li għadda l-Gvern qiegħed housing speċjalizzat. Din ukoll baqgħet weda fuq l-iskaffa b'mijiet ta' familji, ġenituri single u persuni f'sitwazzjonijiet partikolari li għadhom qed jistennew wara 6 snin l-ewwel unit ta' housing soċjali.